Dr. Miskat, għandek xi kummenti dwar dan it-tape apparentement sigret li ħareġ Tony Abela jgħid li kien ħajipprova jikkonvinċi lill-pulizija biex ma jieħdux passi? Mela, jien għandi ma smajt l-ebda tape. Il-punt kollu huwa li naħseb minn dak li qed nifhem il-misqarrija li ħareġ l-Onorevoli David Agius illi hu għamel xi rapport il-Kummissarju tal-Pulizija fl-2010. Naħseb ukoll il-fatt li l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Pulizija ma bagħtux għal Dr. Abela mill-2010 sal-lum jidher hemm kantx ħadu mis-serjetà dan il-punt mhux fuq xi wieħed imexxi. Naħseb ukoll li qed issir konfużjoni bejn żewġ każijiet. L-informazzjoni għandi jien hija li kienet sempliċement każ minn kien hemm dak li kien maħsub li kien żgass fil-klabb tal-Partit Laburista ta' ħattart, ma kien żgass xejn kien punt ta' provokazzjoni fejn qed inbidel minn barra minn għalliga. Mistatella jien dik id-dikjarazzjoni għandha x'taqsa ma' dak il-punt. Ma Tony Abela jinstema' jgħid apertament li ħajapproċċja lil xi ħadd flassa li huwa Laburist u li ħajgħidlu biex ma jmexxix. Tant kemm hu qed il-Kummissarju tal-Pulizija wara mill-2010 sal-lum ma ħass illi hemm l-ebda tip ta' punt wieħed. Tajjeb li wieħed minn ma noqgħod nitkellem dwar il-kredibilità tal-persuna involuta li naħseb tibi ċerkawha intom. Dr. Abela jagħmel statement tal-waqt dwar dan ir-rigward. Naħseb ukoll il-fatt li qed jiġu mħawdin żewġ każijiet. Jien mhux qed itolbu jirriżenja. Naħseb li Dr. Abela jagħmel statement tal-waqt. Juri l-fatt li l-Kummissarju tal-Pulizija mill-2010 sal-li għedin fil-2013 ma ħassa għasim bżon li jittuħ statement għal Dr. Abela il-fatt ma jessu s-sistix.